Ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li fl-ewwel 3 xhur tas-sena l-Gvern kellu deficit ta' 17 miljun euro, għal kontrarju ta' 103 miljun deficit fl-ewwel kwart tal-2013. Fil-fatt iċ-ċifri tal-NSO juru li f'6 snin il-qagħda finanzjar tal-Gvern tjiebet b'86 miljun euro. Ir-riżultat fiskali miksub fl-ewwel 3 xhur kien it-tielet l-aħjar fl-istorja għal dan il-kwart tas-sena wara dawk miksuba fl-2017 u l-2018. Dan minkejja li n-nefqa kapitali fl-2017 sa issa kienet ferm ogħla minn dik fl-2017 u l-2018 u fost l-aktar għolja fl-istorja ta' pajjiżna. Li kieku fl-2017 l-ispiża kapitali baqgħet fil-medja ta' dawn is-snin kieku minflok deficit il-Gvern kien jagħmel surplus ta' kważi 20 miljun euro. Dan jirrifletti l-fatt li matul l-2017 id-dħul tal-Gvern qed jiżdied brata ferm tajba mqabbel mal-2018 kien hemm żieda ta' 89 miljun euro jew 8.6%. Kontrast in-nefqa mhux kapitali tal-Gvern żdiedet 63 miljun euro jew 6% biss. L-ispiża kapitali tal-Gvern fl-ewwel kwart tal-2017 laħqet 85 miljun euro jew 36 miljun aktar mill-istess żmien fl-2018. Ta' min jinnota li żieda fid-dħul tal-Gvern seħħ minkejja tnaqqis mid-dħul mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment u fil-qlieħ minn dividendi u mmaxxijiet. Kontra dan kien hemm żiediet ferm qawwija fid-dħul mit-taxxi frotti tkabbir ekonomiku b'saħħtu li hawn f'pajjiżna. Imqabbel mal-ewwel kwart tal-2017, id-dejn pubbliku naqas b'56 miljun euro, mentri l-garanziji tal-Gvern naqsu bi 359 miljun euro. Dan it-tnaqqis ta' 415 miljun euro huwa l-akbar tnaqqis fl-obbligi tal-Gvern qatt osservata fl-istorja riċenti ta' pajjiżna. Barra minn hekk fl-istess żmien, il-Gvern akkumula fond ta' 460 miljun euro biex jintużaw għall-investiment u żvilupp soċjali ta' pajjiżna. Fi stqarrija l-Gvern qal li permezz tal-qagħda tajba tal-finanzi tal-Gvern qed ikun jista' jitwettaq programm ta' tnaqqis fit-taxxi, benefiċċji aħjar u l-akbar nefqa kapitali fl-istorja ta' pajjiżna. Minkejja dan qal li din l-amministrazzjoni se tkun l-ewwel waħda li se jirnexxilha tnaqqas il-pis tad-dejn pubbliku u l-garanziji tal-Gvern u għalhekk pass importanti biex tinbena Malta ta' għada. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.